Fuq fom kulħadd, ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Bela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio. Fl-episodju tal-lum ser nittrattaw l-istorja ta' Carmelo Borġ Pisani, żagħżugħ Malti li kien jgħix l-Italja u li fl-1942 fl-eqqel tal-bombardamenti fuq Malta fit-tieni gwerra dinjija offra lilu nnifsu għal missjoni ta' spjunaġġ f'pajjiżna. Ġrajja li fis-snin ta' wara kienet fuq fom kulħadd. Il-ħadd 17 ta' Mejju 1942, is-7 ta' filgħaxija, fl-eqqel tal-bombardamenti fuq Malta fit-tieni gwerra dinjija. Żewġ laneġ ħarġu mill-port tal-Ikata fi Sqallija u ġibdu lejn Malta. Bitħejjija l-invażjoni ta' Malta mill-qawwiet militari Taljani u Ġermaniżi li kellha ssir fis-sajf ta' dik is-sena, kien hemm bżonn li jinġabar tarif li l-istess Taljani u Ġermaniżi ma kinux qed jiksbu meta kienu qed jibagħtu lill-ajruplani ta' spjunaġġ jieħdu ritratti tal-installazzjonijiet militari f'pajjiżna. Waħda miż-żewġ laneġ marret lejn il-bajja ta' San Tumas. Minn fuqha tniżżel Giuseppe Guglielmo fuq saqqu tal-Lakstu. Guglielmo niżel l-art biex jibda jitkixxef. Il-ftehim kien li jerġa' lura sa 3:15 ta' filgħodu. Ġara iżda li t-tardja u xin reġa' lura ma sabx il-lanċa li twassal fuqha li minħabba li kien ser jibda jisbaħ kellha titlaq. Quddiem din is-sitwazzjoni, Guglielmo reġa' lura lejn l-art iżda wara ftit tal-ħin intlemaħ minn sajjiet miż-żejtun li taħ f'idejn l-Ingliżi. It-tieni lanċa ġibdet tal-kosta ta' Xlokk u l-punent ta' Malta. Ftit qabel is-satejn ta' filgħodu, il-lanċa ġibdet lejn Filfla u waqfet madwar 500 metru l-barra mill-kosta. Min fuqha niżel il-protagonist ewlieni tal-istorja tagħna tal-lum, żagħżugħ Malti, Carmelo Borġ Pisani. Kien huwa li għażel li jinżel fl-inħawi ta' ras id-dawwara taħt l-irdumijiet ta' Dingli għaliex mir-ritratti li kienu jittieħdu mill-ajruplani Taljani dawn deru bħala nħawi li ma kinux wisq imassa. Borġ Pisani niżel fuq saqqu tal-Lakstu u ġibet lejn qar taħt l-irdum. Miegħu kellu 4 xkejjer bl-ikel għal 20 ġurnata, radio transmitter, codebook, mappa ta' Malta, revolver, hand grenades, ħabula u 200 lira biex ikun jista' jixtri nies li kienu jkunu lesti li jgħinuh. Ġara iżda li l-baħar tqawwa u kaxkarlu ħafna mill-affarijiet li niżżel miegħu. Fl-istess ħin, Borġ Pisani għamel 3 ijiem jipprova jixxabbat mingħajr suċċess mal-irdumijiet. L-erba' 20 ta' Mejju 1942. Borġ Pisani jintlemaħ minn xi Maltin wara li beda jgħajjad għall-ajjud. Ġew informati mill-ewwel is-soldati li kienu jieħdu ħsieb is-searchlight f'dawk l-inħawi. Dawn minnu fih informaw lill-uffiċjali tagħhom fil-Berġa ta' Kastilja. Għal-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija marret fuq il-post lanċa ta' Royal Air Force li ġabret lil Borġ Pisani. Biex nifhmu aħjar l-istorja tagħna tal-lum jeħtieġ nagħmlu pass lura u nifhmu x'kienet l-atmosfera politika fil-Mediterran u f'Malta fis-snin ta' qabel it-tieni gwerra dinjija. L-iżviluppi politiċi f'Malta mill-aħħar snin tas-seklu 17 il quddiem kienu ddominati minn kwistjoni tal-lingwa li n-nar tagħha tkebbes sew meta fl-1870 inħoloq l-Istat Taljan. Ġara iżda li fil-proċess li wasal għall-għaqda tal-Italja, ċertu territorji, partikolarment Nizza u Savoja, li fis-snin ta' qabel kienu jagħmlu parti mit-territorju Taljan, issa kellhom jiġu ċeduti. Dan wassal biex il-klassi politika Taljana bdiet issejjaħ lil dawn it-territorji bħala terre irredente, artijiet li rridu jinifdew. Ma' żmien, ma' dawn it-territorji naqdu oħrajn fosthom Malta. Mhux biss il-Maltin kienu meqjusa bħala Taljani, iżda Malta kienet meqjusa bħala art Taljana li riedet tinħeles minn taħt idejn il-barrani.
L-Ingliżi li għalihom Malta kienet bażi militari importanti ħafna irreaġixxew b'qawwa għal din it-teddida. Dan wassal biex bdiet ġlieda politika bejn dawk favur Italjani u dawk favur l-Ingliżi li baqgħet karkar sal-bidu tat-Tieni Gwerra Dinjija. Is-sitwazzjoni f'Malta fis-snin 30 tas-seklu 20 komplet tikkomplika ruħha wara dak li kien ġara fl-Italja ftit ta' snin qabel meta l-faxxisti immexxija minn Benito Mussolini ħadu l-poter f'idejhom. Mussolini rid jerġa' jagħmel mill-Italja qawwa kbira bħal fi żmien l-Imperu Ruman. Kien jemmen li l-Italja bidritt kellha taħkem il-Mediterran. Għalih, is-seklu 20 kellu jkun seklu li matulu l-Italja turi s-saħħa tagħha u għal dan il-għan bena forza navali kbira li kellha tiddomina dak li t-Taljani kienu jsejħu Mare Nostrum, il-baħar tagħna. F'Malta, il-Partit Nazzjonalista kien bruħu ġismu favur dik li kien iqis bħala l-Italjanita ta' Malta. Kien hemm rabtiet mill-qrib bejn il-gazzetti nazzjonalisti f'Malta u gazzetti faxxisti fl-Italja. Il-gazzetta tal-Partit Nazzjonalista f'Malta kienet tappella lil Maltin biex jingħaqdu u jiffurmaw il-faxxiżmu Malti. Għal din il-gazzetta, Malta kienet art Taljana. Kienet tiddikjara mingħajr tidwir mal-lewża li l-Maltin huma Taljani u li l-lingwa nazzjonali f'Malta hija Taljan waqt li l-Malti kien dialett. Meta f'Mejju tal-1931 il-kap nazzjonalista Enric Mizzi xed quddiem kummissjoni rjali li kienet intbatet f'Malta minn Londra kien stqarr. Il-poplu Malti huwa poplu Taljan għal raġunijiet ġeografiċi, etniċi u storiċi. Malta tinsab 50 mil il-bogħod minn Sqallija u hija ġeografikament biċċa waħda mal-Italja. Il-kuxjenza reliġjuża tal-Maltin hija waħda Kattolika l-istess bħal tat-Taljani. Id-drawwiet tal-poplu Malti huma l-istess bħal dawk ta' Sqallija. Il-lingwa Taljana hija il-lingwa tal-kultura u taċ-ċiviltà u hija il-lingwa tar-razza tagħna u minħabba fekk hija l-lingwa tal-Maltin. Fis-snin ta' qabel it-Tieni Gwerra Dinjija f'Malta kien twaqqaf il-Casa del Fascio jew każin faxxista fil-Belt Valletta li kien jirċievi l-fondi mill-Italja biex jorganizza l-attivitajiet tiegħu. Kien hawn anke ferat ta' tfal faxxisti, il-balilla u taż-żgħażagħ faxxisti, il-ġoventù faxxista. Fid-djarju tiegħu il-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Italja faxxista, Gian Galeazzo Ciano, kien kiteb li f'Diċembru tal-1937 akkumpanja lil kap nazzjonalista Enric Mizzi għal laqgħa ma' Benito Mussolini. L-istess Ciano f'Settembru tal-1939 kiteb li kien awtorizza għotja ta' flus lil Partit Nazzjonalista f'Malta. Għall-Ingliżi, l-akbar inkwiet kien il-fatt li l-mexxejja ewlenin tal-Partit Nazzjonalista kienu jħadnu l-istess sibijiet ta' Benito Mussolini għal dak li kellu x'jaqsam mal-futur politiku ta' Malta. Il-protagonista ewlieni tagħna, Carmelo Borg Pisani, kien iħobb lill-Italja u l-Italjani. Għalih, l-Italja kienet omm Malta u l-ħolma tiegħu kienet li jara lil Malta terġa' lura fi ħdan omma. Borg Pisani twilet l-Isla fl-10 ta' Wissu 1914. Kien is-seba' fost tminuliet ta' Gaetano Borg u Giuseppa Ruggier. Kellu passjoni għall-arti. Għal xi żmien kien jattendi l-Iskola tal-Arti f'Malta. Il-ħolma tiegħu kienet li jmur jistudja f'Ruma, il-kapitali tad-dinja artistika. Bħala żagħżugħ kien membru tal-Organizzazzjoni Giovanili Italjane all'Estero. Kien imur fil-każin faxxista li kien hemm il-Belt Valletta. Fl-1932 intgħażel biex jieħu sehem f'konkors taż-żgħażagħ faxxisti f'Ruma. F'Mejju 1936 imbagħad saret talba lil konslu Taljan f'Malta biex Borg Pisani jingħata borża ta' studju biex imur jistudja l-arti f'Ruma. It-talba intlaqet u f'Ottubru ngħata borża ta' studju. Iżda meta f'Novembru għamel l-eżami għad-dħul fl-Akkademja di Belle Arti m'għaddiex.
kellu jistenna sal-1937 biex eventwalment beda bl-istudji tiegħu. F'Ruma, Borġ Pisani sar il-President tal-Għaqda Amici della Storia di Malta. Kien jattendi għal taħdidiet li kienu jingħataw minn professuri Taljani binan li jieħdu formazzjoni kulturali bħala żgħażagħ minn art li kellha ssir ħaġa waħda mal-Italja. F'Novembru 1939, flimkien ma' studenti oħra Maltin, żar id-dar tal-familja ta' Benito Mussolini u ħal ġurament faxxista. Jinbis qabel ma l-Italja daħlet b'mod uffiċjali fit-tieni gwerra dinjija, Borġ Pisani bat ittra lil Benito Mussolini. F'dan il-waqt meta l-Italja tħejji biex tidħol fi ġlida sabiex tara l-Għaqda tagħha sħiħa, jiena nixtieq nurik li ninsab lest tal-ordnijiet tiegħek biex nagħmel kull ma nista' li nagħti sem lill-patrija vera tiegħi, l-Italja. Jien mwillet Malta u għandi passaport Ingliż, iżda dejjem istruħi bħala Taljan. Jien noqgħod Ruma u fi ħsibi nibqa' hawn biex noffri sem għat-twettieq tal-idea kbira tiegħi li nara lil Malta mogħdija lill-Italja. Il-ġimgħa 7 ta' Ġunju 1940, 3 jiem biss qabel ma saru l-ewwel bombardamenti fuq Malta minn ajruplani Taljani. Jitwaqqaf il-Komitato d'Azzjoni Maltese li l-għan tiegħu kien li jara li titwettaq l-Għaqda ta' Malta mal-Italja. Borġ Pisani jsir wieħed mill-mexxejja ewlenin ta' dan il-kumitat. Il-Komitato kien lest li jgħin b'mod finanzjarju lil Maltin li baqgħu l-Italja wara li l-Italja daħlet fil-gwerra bil-kundizzjoni li huma jħallu l-passaport Ingliż tagħhom għand l-istess Komitato. Hekk għamel Borġ Pisani li kien anke jħeġġeġ l-ħbieb tiegħu biex jagħmlu l-istess. F'dan iż-żmien ukoll Borġ Pisani issieħeb mal-Partit Faxxista Taljan. Il-ħamis 13 ta' Ġunju 1940, 3 jiem wara li l-Italja daħlet fil-gwerra. Carmelo Borġ Pisani mar jinkiteb bħala soldat iżda m'għaddix mill-eżami mediku minħabba l-vista batuta li kellu. Madankollu wara li tkellem ma' diversi nies biex jgħinuh, f'April 1941 daħal fit-taqsima tal-artisti tal-Milizzja Volontarja per la Sikurezza Nazzjonali. Ħasem fl-invażjoni tal-Greċja, meta din il-kampanja militari ġiet fit-tmiema ritorna lejn Ruma. Aktar tard mar Messina fi Sqallija biex jattendi kors militari. Kien f'dan iż-żmien li ntażel għal missjoni ta' spjunaġġ brabta ma' tħejjijiet għall-invażjoni ta' Malta. Lura għall-24 ta' Mejju 1942, meta Carmelo Borġ Pisani nġabar mid-dajsa ta' Royal Air Force għal mistoqsijiet li sarulu wieġeb li kien ta' nazzjonalità Maltija li kien ilu jistudja l-Italja għal 6 snin, li kien ġie mill-Italja b'dajsa li kien ilu fuq il-blat 3 ijiem u li rrid ikellem lill-commanding officer. Is-soldati li ġabru lil Borġ Pisani ċemplu l-isptar militari tal-imtarfa biex jinformawhom li kienu se jwaslu persuni hemmhekk. It-telefonata ħada protagonist ieħor fl-istorja tal-lum, it-tabib Tommy Warrington, li dakinhar ma kellux ikun xogħol iżda kellu jidħol minħabba x-xogħol qawwi li kien hemm. Warrington, bħal Borġ Pisani, kien twieled l-Isla fit-2 ta' Ġunju 1912. Il-familja tiegħu kienet toqgħod ftit il-bogħod minn fejn kienet toqgħod il-familja ta' Carmelo. Hekk kif l-ambulanza waslet Borġ Pisani, it-tabib Warrington resaq lejn il-pazjent u kif kixif wiċċu għarfu minnu fih. Dawart lu wiċċu għatlu id-middix Carmelo u ġibni jintminit. Għetlu jiena Timmy Warrington, ma nafnix, dan kien versu l-10 fil-għaxija. Borġ Pisani wara ftit għarafni u għaddi l-bambin batni u għaddi l-irt jara xi uffiċjal. Jien għatlu li seta' jara lili għaliex jien kont l-uffiċjal tal-assa. Billi fimt minn kliemu li kien ilu xi 3 ijiem ma jiekol ordnajt li jiena ta' teh u ħobż bil-butir. U billi kont naf li Borġ Pisani kien l-Italja, rajta stramba kif spiċċa f'Malta.
Għarraf dan kollu l-superior tiegħi u għatlu li konser nikkomunika kollox lill-Intelligence Department. It-tabib Warrington intalab jagħmel statement dwar id-dikjarazzjonijiet li għamel miegħu Carmelo Borġ Pisani. Huwa kiteb hekk. Informazzjoni mogħtija minn Carmelo Borġ Pisani li l-ħin kollu bejn l-10:30 ta' filgħaxija u l-3:30 ta' filgħodu kien les li wieġeb. Offra volontarjament biex jagħmel xogħol ta' spjunaġġ f'Malta. Kellu taħriġ għal madwar xahrejn u nofs. Meta mistoqsix informazzjoni speċjali kien mitlub jikseb, Borġ Pisani wieġeb li kien mitlub jitkixxef dwar dgħajsa li kienet iġġib provvisti żgħar iżda frekwenti lejn Malta. Jekk kienx hemm tagħmir militari f'Kemuna jew f'Ilfla, fiex kienu jkonsistu d-difiżi militari f'Għawdex u x'kienet is-sitwazzjoni tal-ikel u l-moral tat-truppi u tal-popolazzjoni ċivili. Borġ Pisani qal ukoll li nagħta istruzzjonijiet biex jagħmel trasmissjonijiet tiegħu lejn Sqallija mill-bjar komuni fl-Għelieq f'Malta biex ibiddel ta' spiss il-post minn fejn jittrażmetti u biex iżomm il-messaġġi tiegħu qosra. Fis-sitt xhur li dam arrestat Borġ Pisani kompla jgħaddi ħafna aktar tarif minn dak li ta' lit-tabib Warrington kemm lill-Kummissarju tal-Pulizija u anke lill-uffiċjali tal-Intelligence Ingliżi. Fost oħrajn Borġ Pisani kien ta' ħafna informazzjoni dwar il-Komitato d'Azzjoni Maltese bl-ismijiet tal-Maltin li kienu membri u b'dettalji dwar min kienu l-mexxejja ta' dan il-Kumitat. Kien anke tkellem dwar is-sitwazzjoni militari fi Sqallija. Huwa mifhum li l-uffiċjali tal-Intelligence Ingliżi kienu taw xifmu lil Borġ Pisani li jekk jitkellem ċar ikun jiswilu xi ħaġa li eventwalment irriżulta li kien biss kliem fieraħ. Il-ħamis 12 ta' Novembru 1942 jibda l-proċess kontra Carmelo Borġ Pisani. L-att ta' akkuża kien fih 3 kapi. L-ewwel kap akkużat li bis-sħubija tiegħu fil-Komitato d'Azzjoni Maltese ħasem f'konġura biex iwaqqa l-gvern tal-Majestà tiegħu billi ta' għajnuna lill-Edewwa tar-Re. It-tieni kap akkużat li daħal fl-Armata Taljana u ħasem f'azzjonijiet militari fil-Greċja u li dan l-att kontra l-Greċja kien qatt kontra l-Ingilterra għaliex il-Greċja kienet allejata tal-Ingilterra. It-tielet kap akkużat li wasal Malta fuq missjoni ta' spjunaġġ biex jibgħat tarif lil għadu lura fi Sqallija u li kien offra ruħu minn rajħ għal din il-missjoni. Fid-dawl ta' dikjarazzjonijiet li Borġ Pisani nnifsu kien għamel wara l-inqabad, ix-xogħol tal-avukati difensuri tiegħu ma kien faċli xejn. Għall-ewwel kap ta' akkuża huma qalu li Borġ Pisani ma daħalx mill-ewwel fil-Komitato d'Azzjoni Maltese iżda għax ma kellux għażla għaliex kieku m'għamilx hekk kien jitwaqqaflu s-sussidju mill-Gvern Taljan u ma kienx ikun jista' jkompli l-kors tal-pittura. Il-qorti iżda qalet li l-fatt li huwa ma daħalx mill-bidu fil-Komitato d'Azzjoni Maltese ma kien ifisser xejn għaliex min jidħol f'konġura wara li din tkun bdiet isir ħati daqs dawk li jkunu bdew din il-konġura. Għat-tieni kap ta' akkuża, l-avukati difensuri wieġbu li Borġ Pisani kien kostrett jidħol fl-armata mill-pressjoni li kellu fuqu mill-awtoritajiet Taljani u li fl-armata huwa ma kienx soldat iżda kien fit-taqsima tal-artisti. Il-qorti aċċettat il-fatt li Borġ Pisani personalment qatt ma qabad l-armi iżda l-fatt biss li kien fl-Armata Taljana kien biżżejjed biex jinstab ħati ta' għajnuna lil-għadu. It-tielet kap ta' akkuża d-difiża qalet li Borġ Pisani rid jiġi Malta wara li semma bil-bombardamenti kbar li kienu qed isiru u mhux biex iwettaq xi għemil ta' spjunaġġ tant li minnu fih stqar kollox mal-awtoritajiet u kopera magħhom. Il-qorti ma laqgħetx dan l-argument u qalet illi kieku Borġ Pisani rid verament jaħrab mill-Italja, kien jipprova jiġbed l-attenzjoni tal-wasla tiegħu f'Malta mill-ewwel u mhux wara 3 ijiem. Il-ħamis 17 ta' Novembru 1942, Carmelo Borġ Pisani jinstab ħati tal-akkużi miġġuba kontra tiegħu u jiġi ikkundannat għal-mewt. Il-għada l-avukati difensuri tiegħu fissem il-kanonku Dun Paul Borġ hu il-ħati batu ittra lill-Gvernatur Lord Gort fejn talbuh juri ħnina u jibda l-sentenza.
Il-gvernatur iżda weġibhom li ma kien jara ebda raġuni għala kellu jilqa' t-talba tagħhom. Fit-23 ta' Novembru l-gvernatur informa lid-direttur tal-ħabs li l-eżekuzzjoni tal-ħati kellha sseħħ 5 ijiem wara, is-Sibt 28 ta' Novembru f'xi ħin bejn is-6 u l-10 ta' filgħodu. Fl-għodwa ta' 28 ta' Novembru 1942 madwar 20 membru tal-Arċikonfraternità ta' Rosarju Mqaddes u tal-Ħnina akkumpanjaw lil Borġ Pisani minn ġoċċella tiegħu sal-kappella tal-ħabs. Fis-7:09 Borġ Pisani fl-età ta' 28 sena miet imgħallaq. Borġ Pisani kien dekorat mir-Re Taljan Vittorio Emanuele III bl-unur tal-Medalja d'Oro della Marina Militare. L-Akkademja fejn kien jistudja l-pittura semmi talih. Il-Komitato d'Azzjoni Maltese għamel wirja fruma fuq Borġ Pisani waqt li l-ħarġa tar-Rivista Malta tal-15 ta' April 1943 u li kienet tiġi pubblikata fruma kienet iddedikata kollha għal Borġ Pisani li semma bħala l-Martri ta' Malta. Sallum, toroq fruma, Turin u Bari huma msemmija għalih. Għadna kemm segwejna fuq fom kulħadd. Ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Tabela Baldacchino, bis-sem ta' Mark Doneo, Renato Vella u Anton Falzon, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio.